Diskussjoni fil-Youth Advisory Forum dwar l-eutanazja volontarja assistita waslet biex il-proposti li ħarġu tellaw quddiem il-Kabinet qabel eventwalment nieda dokument għal konsultazzjoni pubblika. Dan ġie notat mill-Prim Ministru Roberta Bela waqt laqgħa oħra tal-Youth Advisory Forum li saret il-ħamis filgħaxija waqt l-Expo tas-Servizz Pubbliku li qiegħda tiġi organizzata fl-MFCC f'Taqali. Dr. Bela sostna ħares il-qudiem li dan il-format mhux biss jinżamm iżda ikompli jissaħħaħ. Dwar il-Viżjoni Malta 2050, il-Prim Ministru Roberta Bela sostna kif din ukoll twildet minn diskussjonijiet li bħala pajjiż għandu jkollna policies immirati taħt kappa waħda u li jħarsu l-qudiem fuq medda twila ta' żmien. Intqal li din il-viżjoni ta' poplu u biex tkun viżjoni ta' pajjiż wieħed u ta' leġislaturi separati u suċċessivi bil-fors irid ikun hemm il-kontribut tal-poplu. Fost it-temi diskussi f'din il-laqgħa tal-Youth Advisory Forum kien hemm il-migrazzjoni u l-ħaddiema barranin f'setturi li għandhom biżżejjed ħaddiema u l-użu ta' enerġija rinnovabbli fost oħrajn.